Jekk hemm xogħol li tista' tgħid li m'għandux rutina huwa dak tal-protezzjoni ċivili li ta' kuljum jassisti fuq diversi emerġenzi madwar il-Gżejjer Maltin. Kif mistenni l-komunikazzjoni bejn il-ħaddiema tad-dipartiment hija importanti ħafna u għalhekk mat-tokki tas-7 ta' filgħodu il-leading officer li jkun inkarigat mix-shift jibda l-jum billi jiltaqa' mal-kollega tiegħu li jkun wasal biex jitlaq sabiex jarfu dwar dak li jkun ġara. Leading li qed jispiċċa jagħti l-informazzjoni lill-leading ġdid li qed jieħu over għal 24 siegħa li jmiss. Fejn qed jagħtih informazzjoni bħal x'vetturi għandu biħsara, ix-xogħlijiet li jridu jsiru u tasks oħra li jista' jinqala minn ġurnata sa ġurnata. F'ċerti sitwazzjonijiet il-vetturi tat-tifi tan-nar jistgħu jfissru l-ħajja jew il-mewt tal-pumpiera kif ukoll tal-vittmi li jkollhom bżonn l-għajnuna. Għalhekk wara li jitqasmu l-irwoli, kull pumpier imur jispezzjona b'reqqa il-vettura li tkun allokata għalih. Mbagħad jitqasmu n-nies sa jagħmlu mhux sa jagħmlu u jibda x-xogħol ta' ċekkjar tal-vetturi. Kull vettura kif qed tara warajja tiġi ċekkjata kull għodda li fija, ġifieri kull filgħodu il-vetturi jerġgħu jiġu ċekkjati ħalli aħna nkunu żgur li qed jaħdmu 100%. Is-Sur Galja kompla billi spjega li mhux kull stazzjon għandu l-istess tip ta' vetturi e kif dawn ivarjaw skont id-distrett li jinsab fih. Il-vetturi kollha jvarjaw minn station għal ieħor, għandek il-basic vehicles li huma standard u mbagħad għandek l-specialized vehicles. Per każu hawnhekk peress li għandna dockyard u postijiet nautiċi iktar, għandna vetturi li jkejterjaw għal dak ix-xogħol. Issa li qed jaqleb l-istaġun il-ħidma tal-protezzjoni ċivili tinbidel e kif in-nies jibdew iqattaw aktar ħin id-dar u għalhekk l-inċidenti fir-residenzi jiżdiedu. Bażikament l-istaġuni jeffettwaw in-nirien. Ovvjament fix-xitwa ħajkonna iktar nirien fejn jitlu gas fires, heaters fires, electric blankets fires u affarijiet li jirrelataw mad-dar. U fis-sajf ikonna iktar barbecue fires jew inkella grass fires. Ħabba il-persuni qegħdin iktar tiqattaw ħin barra u fix-xitwa tiqattaw ħin ġewwa. Is-Sur Galja temba appell sabiex in-nies ikunu aktar attenti fl-użu ta' dan it-tagħmir sabiex isaħħnu djarhom e kif apparat antik jista' jwassal għal numru ta' inċidenti b'riperkussjonijiet kbar.